l-access għal-opportunitajiet għal-izvilup ta' persuni tul il-ħajja hija huwa xi ħaġa hija xi ħaġa huwa dritt uman fil-fema tiegħi. Jien wieħed minn dawk li nemmen skont il-valuri tiegħi li dan huwa dritt uman, mhux kulħadd jaħsibek, hawn min jaħseb li titħallas meta tikber u tħallas kont is-suq li għalija dina il-traċedja li għandna li naħsbu biss kollox favur is-suq. Jien m'għamilniex wieħed minn dawk, però qed timxi kontra l-kurrent. Hija sfida kbira. U l-unions għandhom ikollhom sehem qawwi f'dan din l-isfida. L-edukazzjoni mhijiex sempliċement sfida għall-union li għandha x'taqsam mal-professjonisti fl-edukazzjoni, hekk mhijiex għall-liema fl-iskejjel li qed jagħmel xogħol edukattiv b'nadi oħra, jew jikkontribwixxu għandhom importanti jitkellmu, hija importanti għalihom daw l-unions biex jitkellmu fuq hekk, imma m'għandix tkun sfida biss għal daw l-unions mhux biex jippruva nagħmel pressjoni fuq li dak li ġa għandha il-General Workers Union, imma hekk aħna qed nitkellmu dwar ħarsien taċ-ċittadini, stroke, ħaddiema, nisa, żgħażagħ, qed niftehmu żgħażagħ, adulti, eċetera. Irġiel, sorry, irġiel, eċetera, dan għandu jkun ta' mhux interess ta' concern kbir għal kulħadd. Jien għalija l-edukazzjoni hawnhekk fejn naf li l-klima mhijiex ta' xejn favorevoli għal unions issa, speċjalment bit-theddida tal-globalizzazzjoni minn fuq, għax hemm ħafna globalizzazzjonijiet anki dak minn isfel fejn l-unions jagħtu sehem. Imma l-ħiliet u l-edukazzjoni għandha tkun iktar wiesa minn sempliċement ħila limitata, speċjalment f'suq tax-xogħol dejjem jitbiddel. Jitbiddel u qed joħloq inqas impik u s-sistema dejjem twaħħal fl-individwu li Malta għandha wieħed mill-ogħla persentaġġi ta' nies li qed jaħdmu għax l-ekonomija sejra tajba u ilha sejra tajjeb volieri, qed jaħdmu però b'livell baxx ħafna ta' edukazzjoni formali jew dik li tissarra f'waħda formali. L-ISKED, ISKED, hemm min jgħidula, ħafna minnhom għandna persentaġġ li jsibruħu fl-inqas livelli, wieħed u tnejn. L-edukazzjoni hija parti integrali mill-livell ta' jixin tal-ħaddiema. Għalhekk jiena nitkellem dwar id-dritt għal edukazzjoni wiesa li jmur lil hinn minn sempliċement dak li rrid min jimpjega. Orrajt, dak li rrid min jimpjega, u hemm storja twila. Din għandha dan huwa dritt uman u allura għandha tkun waħda mill-isfidi fost naf li hemm ħafna diffikultajiet illum iġ-ġurnata bil-globalizzazzjoni l-intensifikazzjoni tagħha l-unions marru ħadu daqqa ġilu ma tax ma miqed iddilja fil-produzzjoni internazzjonalment qed ngħid jiena, però tibqa' waħda mill-isfidi kbar tal-unions għaliex meta nitkellmu fuq il-kondizzjoni tal-ħaddiema mhux nitkellmu biss fuq health u safety u affarijiet oħra u paga u la għandna l-problema tal-prekarjat issallu mill-ġurnata qed poġġi sitwazzjoni mwera ħafna, però qed poġġina f'sitwazzjoni mwera ħafna, però id-dritt tal-edukazzjoni u mhux biss edukazzjoni kif għall-impjegabilità, titkun edukazzjoni iktar wiesa.